Il-ħadd it-tajjeb. Illum it-22 ta' Ġunju is-solennità tal-ġisem u d-demm imqaddes tal-mulej, magħrufa wkoll bħala Corpus Christi, festa li tfakkarna li Ġesu verament jinsab preżenti fil-ħobs u nbit u li permezz tal-konsagrazzjoni dawn jinbidlu fil-ġisem u d-demm imqaddes tal-mulej. Nilqawkom għal din il-quddiesa mill-Katedral ta' San Pawl fl-Imdina, fejn il-Knisja f'Malta llum se tkun qed tiċċelebra wkoll il-ġublew tal-Għaqdiet u l-Movimenti Kattoliċi. Imexxi din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mal-Kapitlu Metropolitan bis-sem ta' diversi għaqdiet u movimenti Kattoliċi.
L-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Qegħdin niċċelebraw il-festa tal-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Din id-deċiżjoni tiegħu li bqa' magħna ħaj fis-sagrament tal-Ewkaristija li niċċelebraw f'kull qudiesa u li llum qegħdin nfakru b'mod speċjali bħala don kbir. Is-sellem it-tfal li l-bieraħ irċivew lil Ġesu għall-ewwel darba. Nagħtuhom ċabċipa kbira. U fisimna l-koll nifraħ li tfal kollha ta' Malta u Għawdex li f'dan l-istaġun qaddis tal-festi tal-Ewkaristija qegħdin jagħmlu dak li aħna ngħidulu l-preċett, l-ewwel tqarbina. Ħanajdilkom xi ħaġa lilkom biss. Il-bieraħ intom u ħafna mit-tfal irċivew il-Ġesu għall-ewwel darba. Imma wara l-ewwel darba hemm it-tieni, it-tielet, ir-raba'. Jiena nawguralkom li Ġesu tfittxuh dejjem fl-Ewkaristija. U nissuġġerilkom minn issa lil mama u l-papà u l-min jieħu ħsiebkom tgħidulhom irridu mmorru l-qudiesa ta' jgħidulkom issa sew. Irridu nsibu l-ħin għall-qudiesa nhar ta' Ħadd tal-menu jew is-Sibt filgħaxija. Nitolbu ħafna l min ukoll jgħinkom biex tħobbu iżjed lil Ġesu. Imma llum mort partikolari nitlob għalikom għal sħabkom kollha fil-parroċċi kollha ta' Malta u Għawdex li rċevew il-Ġesu għall-ewwel darba. Nirringrazzja ħafna lill fratelli li se akkumpanjaw lil Ġesu fil-proċessjoni ta' wara l-Qudiesa. Nirringrazzjakom ħafna ħafna u anke l-Kavallieri tas-Santu Sepulkru lilek Eċċellenza u l-sħabek. Imma b'mod speċjali llum qed nagħmlu l-ġublew tal-Għaqdiet insara u rappreżentanza. Għax grazzja Alla l-membri tal-Għaqdiet tagħna huma ħafna iżjed. Nirringrazzjakom tal-preżenza tagħkom illum. Għaliex kull min irċieva l-Magħmudija għandu missjoni sabiħa. Li jkun ħabib ta' Ġesu, ħabib tal-Evanġelju ta' Ġesu u li jwassal il-bxara tajba fid-dinja li għandha bżonn ħafna paċi. Illum nitolbu l-Ġesu Ewkaristija jagħti lid-dinja id-don tal-paċi tiegħu. Hu tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena ddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġli l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem.
excelsis Deo.